Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat dwar sistema illegali magħrufa bħala il-JS List li hija mħaddma mill-Partit Nazzjonalista u li serviet ta' introjtu finanzjarju irregolari mingħand negozjanti lokali, saħansitra anke meta l-istess partit kien fil-gvern. Il-Gazzetta kitbet li f'xhieda li ħarġet din il-ġimgħa stess jidher li jeżistu rċevuti ta' din l-attività finanzjarja. Is-sistema tal-JS List li kienet introdotta mill-eks teżorier tal-partit Joe Stellini hija deskritta bħala waħda mafjuża, hekk kif tixbaħ ħafna lis-sistema kriminali Taljana tal-Pizzo li permezz tagħha kienu jiġbru b'mod regolari mingħand negozjanti ħalli jkunu jistgħu jipproteġuhom. Tul dawn l-aħħar snin din is-sistema kienet ikkritikata ħafna drabi, inkluż minn analisti u politiċi li spjegaw kif kienet topera taħt it-tmexxija ta' Edi Fenekadami u sussegwentament anke Lawrence Gonzi. Minkejja dan, il-Gazzetta rapportat li mhux magħruf jekk qatt xi tieħdu passi kriminali jew ġiex interogat xi ħadd mill-pulizija f'dan ir-rigward. Iżda din il-ġimgħa f'kitba fuq is-sit soċjali ta' Facebook, il-lettur anzjan Dr. Simon Merċieqa ippubblika kumment ta' ċertu Giorgio Peresso li mhux biss saħaq li għandu rċevuti ta' ħlasijiet li kien jagħmel lill-Partit Nazzjonalista, imma qal ukoll li dawn l-irċevuti kien ippreżenthom lid-Deputat Nazzjonalista Teris Komodini Kakija, iżda din irrifjutathom. Peresso kompla jirrakkonta li hu kien jgħaddi l-flus lil xi ħadd li jiddeskrivi bħala l-kummissjonant u direttur ta' bank. Skont il-fema ta' Dr. Merċieqa, in-negozju ta' Peresso xorta tkisser b'vendikazzjoni mill-Partit Nazzjonalista u sal-lum għadu qed jittama li xi ħadd jagħtih tweġibiet. Il-kulħadd temmet l-artiklu billi rrimarkat li huwa sigriet magħruf li l-każ ta' Peresso mhux iżolat, tant li kien hemm numru mdaqqas ta' negozjanti maqbudin fl-istess xibka li rendit miljuni ta' euro lil Partit Nazzjonalista. Flus li josfru meta wieħed jikkonsidra s-sitwazzjoni finanzjarja prekarja tal-istess partit.